Meta jkun anticipat li ħajkun hemm bidla drammatika ġo suq, hemm kumpaniji li jirreaġixxu billi jibdlu immedjatament. U hemm oħrajn li jkunu aktar kawti u l-bidla jagħmluha aktar gradwali. Dak eżattament li qed jiġri fid-dinja automobilistika bl-elettrifikazzjoni, hemm kumpaniji li ddikjaraw mill-ewwel li sa sena sentej oħra jkunu qed jipproduċu vetturi elettriċi biss, hemm oħrajn bħal Peugeot li qalu isma, aħna eżattament kif ħajmur is-suq ma nafux. Allura sakemm naslu ħanibqgħu nipproduċu il-varjanti kollha bid-diesel, bil-petrol, bil-plug-in hybrid u anke vetturi elettriċi, naraw kif jiżviluppa s-suq imbagħad skont id-daqqa nisfnu. Għada kif waslet Malta friska l-Peugeot 308 il-ġdida, modell importanti immens għad-ditta, primarjament għaliex anke l-verżjoni ta' qabel din imbjat bil-miljuni. Allura l-Peugeot ridet tagħmel sforz kbir biex din il-karozza l-ġdida tkun eredi den tal-modell preċedenti. Kif bla dubju anticipajtu mill-introduzzjoni hemm il-verżjonijiet kollha available id-diesel, il-petrol u anke l-plug-in hybrid u żewġ verżjonijiet, il-hatchback li qed nipprova llum u l-sport wagon li hija itwal b'aktar luggage space. Għal dawk minnkom li forsi kellhom l-opportunità jżuru il-mużew tal-Peugeot ġewwa Sochaux, Franza, u jekk ma mortux inħeġġiġkom ħafna tmorru, għandhom kamra ddedikata għall-emblemi tal-Peugeot tul is-snin. Bdejna bir-ras tal-iljun tar-ram fuq ir-radiator, u mbagħad żviluppaw speċi ta' tarka u narajna verżjonijiet differenti tal-iljun ġieli bil-figura kollha ġieli r-ras biss fuq quddiem tal-karozza. Illum irġajna lura għat-tarka kif innotajtu hawnhekk poġġew waħda kbira dominanti ħafna fuq il-faċċata tal-karozza, użaw biss switch l-iljun u n-numru tal-mudell hawn fuq. Ix-xibka sabiħa immens hija tridimensjonali, għandha styling partikolari u għandek ukoll dik in-nejba tal-iljun li fil-fatt għandek LED twil li jservi kemm bħala daytime running light imma anke bħala indicator. Oġbitna ħafna din il-qarsa fuq il-bonnet li tagħti l-karozza dehra iktar matura u dawn l 18 inch alloys li huma polished imma mbagħad għandek inserts tal-plastik biex jikkrew anqas resistenza fl-arja u l-karozza tkun aktar ekonomika. Meta wieħed iħares li t-308 il-ġdida mill-ġemp jinnota li għandha proporzjonijiet verament żbieħ. U ħaġa li laqtitni li anke jekk tmur għall-sport wagon fejn il-karozza hija itwal minn wara, xorta estetikament hija sabiħa. Biss jiena l-aktar angolazzjoni li oġbitni tal-karozza hija proprju di. Bħala luggage boot huwa possibilment l-akbar wieħed fis-settur ta' din il-karozza, 412 litru, prattiku kbir, kwadru u jasa ħafna. Jekk wieħed imur għall-sport wagon, dan jitlaq għal 530 litru. L-aħħar diskursata li kellimha Linda Jackson li llum tmexxi l-Peugeot, l-intenzjoni kienet li fl-Stellantis Group il-Peugeot itellawha għal premium segment u fil-fatt naħseb dak il-proċess beda, għax il-qabża fil-kwalità u fid-design fuq ġewwa ta' 308 il-ġdida huma impressjonanti. Kif forsi ġieli spjegajt, l-istrateġija tal-Peugeot hija li jċekknu l-steering wheel u tagħh shape partikolari biex kemm jista' jkun min qed isuq iħares il-fuq mill-steering u jara il-3-dimensional eye cockpit b'ċarezza. Fil-fatt għandek ħafna dettall u grafika interessanti, mbagħad għandek ukoll dan it-10-inch touchscreen li bejniethom jagħtuk l-informazzjoni kollha relevanti li għandek bżonn. Dan mbagħad integrawh ma' dashboard li huwa relattivament għoli, imma huwa motti bil-ġilda, għandek il-vents inklużi f'din is-sezzjoni hawnhekk, mbagħad l-screen din il-parti hawnhekk jgħidula eye toggle u fil-fatt hija wkoll touchscreen. Imma it-thumbnail żum akbar, allura waqt li qed issuq jekk toħroġ idejk biex tafas waħda minnhom iktar faċli biex tolqod dik il-korretta. Għandek ukoll buttuni manwali għall-air conditioning, dimisting, etc. Id-design tal-console huwa tajjeb immens, għandek post fejn tpoġġi il-mobile, karozza fiha l-wireless charging, għandek compartment ieħor għaw isfel, il-cup holders u anke spazju fejn terfa' l-affarijiet li huwa font mhux ħażin hawnhekk apparti spazju għaċ-ċavetta. Ma nistax ma nsemmix it-seats li kif tinnotaw għandhom styling verament sabiħ u ma tri material magħmulin mit-tliet tipi ta' materjal differenti, il-parti prinċipali hija Alcantara, hawnhekk fin-nofs b'disinn verament sabiħ u l-stitching jaqalgħu verament.
Bħala magni għandna 1.2 petrol PureTech tiżviluppa 1.3 brake horsepower, jew li qed nipprova llum 1.6 diesel Blue HDI wkoll tiżviluppa 1.3 brake horsepower. Imbagħad hemm żewġ options ta' plug-in hybrid jew 180 brake horsepower jew kellha 225 brake horsepower. Magna 1.6 petrol u motur elettriku ovvjament, il-livell ta' torku huwa l-istess, allura anke l-accelerazzjoni tnej jitilgħu għal 100 km fis-siegħa viċin is-7.5 sekondi. Il-range tal-PHEV hija waħda tajba immens 60 km b'kull charge tal-batterija, allura ovvjament jagħmilhom effiċjenti immens. Interessanti li range kollha bħala gearbox hija awtomatika biss, ma teżistix l-option manwali. Inkonu onest magħkom kont ieħed ftit ma' nsuq karozza diesel imma realizzajt li r-restrictions qegħdin dejjem kull ma mmorru jiżdiedu. Allura fil-verità r-riżultat huwa li l-karozza hija iktar smooth, iktar silenzjuża u fil-fatt iktar effiċjenti. Il-tork għadu kollu hemm, allura l-karozza għandha ġibda tajba ħafna u anke l-accelerazzjoni. Biss imbagħad fis-sewqa l-karozza pjaċevoli immens. Apparti il-gear selector għandek ukoll il-paddle shifts ma' l-steering wheel, allura tista' tikkontrolla il-gear li tkun fuq huma tanti effiċjenti il-gearbox awtomatika li żgur mhux ħajkollok għal fejn intervjeni. Għandek tliet drive modes, għandek eco, normal u sport. U kull waħda tibda l-settings tal-karozza skont it-tip ta' sewqan li tixtieq. L-steering wheel huwa preċiż u dirett, għandek is-suspension li kkalibrata biex tagħmel karozza komda, imma anke jekk is-suqa daqsxejn speed, il-karozza għandha road holding u handling verament tajbin. Il-Peugeot kienet u tibqa' waħda mill-aktar ditti popolari magħna għall-Maltin, primarjament għaliex aħna nfittxu karozza li hija prattika, komda, b'dera sabiħa u reliable. U dawk il-fatturi kollha huma preżenti f'kolunkwe modelli tażel tal-Peugeot. Il-lineup modern huwa wieħed interessant immens għandek il-208, il-208, il-308 u il-308 li jolqtu faxxa enormi tal-klient tipiku li jixtri l-karozzi u Malta. Imbagħad għandek il-fatt li kull modell ġdid qed joħroġ b'styling verament sabiħ u kif għad fil-bidu ir-range ta' magni għandek l-għażla jekkux diesel, jekkux petrol, jekkux plug-in hybrid jew fully electric biex tażel skont il-ħtiġijiet personali tiegħek.